Fil-jiem li ġejjin il-Kunsill Lokali tal-Belt Valletta se jibda ħidma biex iż-żona ta' Hastings tkun mamra parking sensors u tiffaċilita it-traġitt ta' residenti u persuni li ta' kuljum iżuru il-kapitali. Dan ħabru s-Sindku tal-Belt Valletta Alfred Zammit waqt l-ewwel laqgħa li s-Segretarju Parlamentari Silvio Parnis kellu ma' Kunsill Lokali minnu daħlet fis-seħħ ir-riforma fil-Gvern Lokali. Tinkwetani ħafna il-kwistjoni tal-emissjonijiet għax għandek ħafna karozzi jduru ġol-belt, allura ikun hemm ħsara għas-saħħa tagħna u tar-residenti tagħna u allura qegħdin nimbarkaw fuq proġett ta' parking sensors konfinanzjat mill-Unjoni Ewropea fejn inti tkun taf qegħdin nażlu ż-żona ta' Hastings bħala pilot project se toħroġ it-tender dalwaqt u naturalment kif tintrebaħ it-tender jibda l-proġett. Dan ma kienx l-uniku proġett li semma fil-laqa li għalija kien mistieden ukoll il-Ministru għall-Infrastruttura Ian Burge. Is-Sindku tal-Belt spjega wkoll li biex jindirizzaw il-problema ta' parkeġġ fil-Belt b'mod speċjali għal residenti, il-Kunsill għaddej b'diskussjonijiet ma' Transport Malta biex isiru bidliet fil-parkeġġ fiż-żona ta' dar il-Mediterran. Dan għadu bis-suġġeriment lil Transport Malta biex mal-ħajta dar il-Mediterran inħalluha free biex il-karozzi u mod speċjali l-coaches li ġili jeħlu hemmhekk ikunu jistgħu jgħaddu imma maħniex se naqsu il-parkeġġ mod speċjali għar-residenti. Ġifri li se nneħħu minn hemm li qed nissuġġerixxu li nneħħu minn hemm se nagħmluh fin-naħa ta' parti se nżidu għar-residenti n-naħa tal-barakkat isfel u n-naħa tal-parti ta' Santirmu fuq il-Fosos. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari Silvio Parnis spjega li din kienet biss l-ewwel minn sensiela tal-laqgħat fit-tul li l-Gvern beda jagħmel biex kemm jista' jkun jiġu indirizzati l-bżonnijiet tal-Kunsilli Lokali. Bdejna bil-Belt Kapitali, fil-ġerġin ħankunu ġewwa Għawdex, fil-Belt Kapitali ġewwa Għawdex, l-iskop huwa li niltaqgħu mal-Kunsilli Lokali, ninżlu on the ground, jiġifieri naraw il-Kunsilli Lokali fil-lokalitajiet tagħhom fuq il-post fejn jixtiequna mmorru u l-isfidi li għandhom għaliex aħna nemmnu li riforma ma tkunx hemmhekk biex tgħaddim il-Parlament u tmur fuq l-iċkafi imma riforma trid tibqa' ħajja u tibqa' għaddejja. Ġifieri ma dak li għamilna fir-riforma irridu nkomplu nżidu u naraw li verament ikonna il-Gvern Lokali fil-lokalitajiet tagħna. Il-Ministru Ian Burge żied jgħid li b'dawn il-laqgħat il-Gvern qed iżomm mal-wegħda elettorali tiegħu ta' lokalitajiet aħjar madwar il-pajjiż. Biss il-Gvern qed jidħol għar-responsabbiltà ta' 100 miljun fis-sena sabiex jagħmel toroq kollha f'7 snin madwar il-pajjiż kollu. Allura hemmhekk irridu nkomplu nfakru l-Kunsill Lokali, nitkellmu magħhom, il-Kunsill Lokali jridu jgħidulna x'inhuma l-prijoritajiet tagħhom għal dak kollu u 8 feet ma' segretarju parlamentari responsabbli jridu niżguraw li nilħqu kull Kunsill Lokali, kull komunità li dawk jirrappreżentaw lill-familji u lin-negozji fil-ibliet u l-irħula. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.